Fl-attività tal-ħadd fil-għodu fil-Belt Valley tal-Prim Ministru tkellem ukoll dwar żewġ dokumenti importanti li se jkomunikaw il-viżjoni fit-tul tal-Gvern għal pajjiżna. Kull settur illi mhux biss se jkollna dik il-viżjoni speċifika li ta' fejn iridu nkunu l-ewwel fl-2035 għax hemm target intermedjarju. Imma mbagħad ukoll fl-2050 viżjoni speċifika għal kull settur, imma mbagħad kif mod holistiku kull settur jaqgħad ieħor se tkun biċċa xogħol din li dal-pajjiż qatt m'għamel qabel. Imbagħad il-Prim Ministru dawar ħarstu fuq it-tieni dokument li se janalizza suq tax-xogħol f'pajjiżna filwaqt li jindirizza l-isfidi marbuta ma' tkabbir ekonomiku. Din il-Labour Migration Policy ġifieri se tkun qed tagħmel mhux biss dan l-istudju ma se jkun iktar studju holistiku li tara partikolarment is-settur tax-xogħol fejn jikkonċerna l-ħaddiema barranin, regolamentazzjoni stretta jidħol biss f'dan il-pajjiż min verament l-ekonomija ta' dan il-pajjiż teħtieġu. Dr. Abela reaġixxa wkoll għal rapporti fil-medja rigward ftehim kollettiv storiku għal 33,000 ħaddiem tas-settur pubbliku. Ftehim kollettiv b'saħħtu għal ħaddiema tas-settur pubbliku li se jkun qed itejjeb il-kundizzjonijiet tax-xogħol u dħul tagħhom u dan bżieda ħbib tiegħi. Ma dak li kull settur separat li se jkun qed jibbenefika mill-ftehim kollettiv. Bżieda ma dak li diġà ħadu settorjalment, jiġifieri nieħu l-eżempju tal-infermiera, nieħu l-eżempju tal-edukaturi, nieħu l-eżempju tal-pulizija biex nagħti tlieta mill-kategoriji. Da diġà kellhom ftehim kollettiv illi jibbenefikaw minnu bis-saħħa. Kull wieħed minn dak it-tliet setturi u hemm diversi oħrajn. B'dan il-ftehim kollettiv li jolqot iċ-ċivil kollu li se nkunu qegħdin niffirmaw fil-ġimgħat li ġejjin, jerġgħu jibbenefikaw għat-tieni darba. Jiġifieri dak huwa eżempju ewlieni ta' kif l-ekonomija tagħna u l-ġid li hija qed jirnexxielha tiġġenera nittrasformaw f'ġid komuni u ġid li jista' jibbenefika minnu kulħadd.